Gvern ġdid nazzjonalista jerġa' jagħti lura liċ-ċittadin id-dritt li l-Labor irid ineħħilu u jerġa' jara li ċ-ċittadin privati kollu dritt li jitlob inkjesta maġisterjali biex il-poplu kollu jkun jaf il-verità bħalma ġara fl-iskandli tal-Vitals u 17 Black. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta din il-ġimgħa kien intervistat fuq Net FM fejn iddikjara li t-tibdil illi jrid jara l-Gvern biex ineħħi dritt liċ-ċittadini privati li jtolbu inkjesta maġisterjali juri kif il-prioritajiet tal-Gvern ta' Roberta Belo maħżiena għax minflok ma jindirizza l-problemi li qed jaffaċċjaw in-nies qed iressaq liġi li tipproteġi l-korruzzjoni tal-Ministri u tan-nies qrib tiegħu u tal-Partit Laburista. U spjega kif il-Partit Nazzjonalista ma jistaqat jaċċetta tibdil li jnaqqas id-drittijiet tan-nies, partikolarment meta inkjesti maġisterjali li nbdew miċ-ċittadini privati waslu biex sirna nafu l-verità kollha wara l-korruzzjoni li ħakmet lill-Gvern fl-aħħar 13-il sena. L-istituzzjonijiet tagħna irduhom jaħdmu u Gvern Nazzjonalista mhux biss se jerġa' jnaħħi din il-liġi jekk dal-Gvern se jkun jibqa' jinsisti illi idaħħalha, ma se nkunu qegħdin nagħtu aktar poteri liċ-ċittadin għaliex il-flus huma taċ-ċittadin, l-assi huma taċ-ċittadin u l-pajjiż huwa tal-poplu Malti Wawċi u mhux ta' dawk illi jaħsbu illi minn Kastilja pajjiż isir tagħhom. Il-mossa tal-Gvern li rrestringi l-inkjesti maġisterjali għaddiet mill-ewwel qari fil-Parlament bil-voti li ttieħed l-erba' filgħaxija u l-Oppożizzjoni vvutat kontra. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll li minkejja li issa qed insiru nafu l-verità kollha dwar diversi skandli tal-Gvern kemm il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà kif ukoll l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg qed jibqgħu ma jieħdux azzjoni, anzi waqgħu fil-muta.